Wara l-waqa tal-Imperu Ruman fil-Punent li ma waqa xetalija f'kitbietu l-istess għaref kbir tal-Knisja Santu Wistin, l-iktar ħaġa importanti għal ħajja politika tal-Ewropa u għall-Kristjaneżmu kienet il-kisba ta' bilanċ bejn iż-żewġ naħat tal-kontinent, in-nifs meqjus u bilanċjat miż-żewġ pulmuni tal-Knisja. Wara l-waqa tal-Imperu fil-Punent ħadu s-seta f'idejhom id-diversi tribujiet tal-Barbari Ġermaniċi. Imma ma nistgħux ngħidu li ġara l-istess ħaġa fil-Lvant fejn l-imperaturi Biżantini komplew jistanew fis-seta u fil-qawwa. Saħansitra kien hemm minnhom li bdew iħarsu bżeblieħ lejn il-prinċipijiet tal-Punent. Dan is-sens ta' superjorità kompla qolla rasu darba l dejjem meta fl-1054 l-Imperu Ruman tal-Lvant inqata mis-sede ta' Pietru u hekk seħħet qasma li ħalliet effetti kolossali. F'dawn iċ-ċirkustanzi minn familja sinjura Franċiża li kienet isservi l-islaten Merovinjani tal-pajjiż, tfaċċa żagħżugħ Karlu Manju. Nannuh li kien ukoll jismu Karlu kien bosta snin qabel rebaħ kontra s-Saraċeni u wera l-qlubija nisranija tiegħu. Karlu mexxa l-quddiem fis-seta sakemm sar huwa stess Sultan ta' Franza. Il-ħbiberija tiegħu mas-suċċessuri ta' Pietru waslitu sabiex jirċievi l-kuruna ta' imperatur ġdid ta' Ewropa ġdida u maquda f'isem is-Salib. Dan il-ġest qawwi seħħ fil-lejl qaddis tal-miliet fil-Bażilika Kostantinjana ta' San Pietru minn idejn il-Papa Ljun III li Karlu Manju innifsu kien ipproteġa kontra l-edewwa tiegħu fil-Knisja stess. Ma rridux inħarsu lejn din l-inkurunazzjoni bħala sempliċi ġrajja waħda fost ħafna oħrajn bħal donna xi ħolqa f'katina. Din kienet ġrajja li ħallit riperkussjonijiet tal-għaġeb. F'Ruma Nisranija il-Papat Kattoliku kien kiseb difensur qalbini u serju. Anke jekk wara l-mewt ta' Karlu Manju uliedu u ulidu reġgħu kisru dik l-għaqda li nannuhom tant kien tħabat għalija, imma l-Ewropa issa kellha l-imperatur tagħha u meta dan ħadem jitfit mal-Papa ħadd ma kien jistalih. Il-ktieb tal-Papiet magħruf bħala il-Liber Pontificalis jipprovdi deskrizzjoni dettaljata dwar l-inkurunazzjoni ta' Karlu Manju. Karlu Manju kien ġie Ruma sabiex jirrestawra il-Knisja u bħala ratt il-ħajr is-suċċessur ta' Pietru radlu it-titlu ta' Imperatur Awgustu. L-istoriċi għadhom sal-lum jiddibattu jekk l-inkurunazzjoni ta' Karlu fil-Bażilika Petrina kienet ġrajja li seħħet b'mod spontanju jew inkella kienet mossa politika maħsuba minn qabel minn dawk li kienu jappoġġjaw lil Karlu Manju fiċ-ċriki tal-Vatikan. Kien x'kien il-każ, Karlu Manju sedda il-Knisja, saħħaħ is-sede Petrina u qaqqat l-Ewropa b'mod li ħadd qabel ma kien aqgħada sa minn żmien Ċesri Awgustu li jissemma fl-Evanġelju.